Manuel Delija wieġeb lil Caroline Muscat ta' Shift News li qaltlu li se jitlaq minn Malta wara li nata programmi mħallas ta' 6 xhur fl-Ewropa. B'artiklu li tella l-ġimgħa filgħodu Manuel Delija kiteb li ħassu li għandu jispjega iżjed lilu nnifsu għalfejn se jitlaq mill-pajjiż għaliex skontu qed iħossu meddet. L-ex Chief of Staff ta' Austin Gatt qal li ma jistax jifhem għal l-artiklu ta' Caroline Muscat, l-ex ġurnalista tat Times, jimplika li hu mhux se jitlaq minn Malta minħabba raġunijiet ta' sigurtà. Lil Caroline Muscat qalilha li kieku rċieva talba biex imur jaħsel il-platti fi kċina ta' lokanda fir-Russja biex jitlaq minn Malta kien jagħmilha wkoll. Manuel Delija qal jħossu sorpriż u diżappuntat dak li kitbet dik li ħadmet il-kampanja elettorali ta' Simon Busuttil fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Skont Caroline Muscat, Manuel Delija sejjer break u qalet li bħala persuna li ġili għamlet programmi simili għal dak li skonta se jagħmel Delija qatt ma kienet tasal tbieħ dak li se jagħmel Manuel Delija bil-mod kif għamelu. Fl-artiklu bit-titlu Putting Things in Perspective, Muscat qalet li kwalunkwe ġurnalist li verament affaċċja teddida serja jaf li ma jħabbarx it-tluq tiegħu mill-pajjiż. Saħansitra żiedet li kieku vera t-teddida hija serja ma kienx se jħalli lill-familja warajh.